l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kandidati laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Daniel Attart u Marja Sara Vella Gaffa talbu lill-Kummissarju għall-Standards biex jinvestiga lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech brabta mal-ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Irrappurtat dwar dan il-Gazzetta Torċa fejn qalet kif it-talba ta' żewġ avukati għall-investigazzjoni qed isir ukoll fuq akkuża lil kap tal-Oppożizzjoni żgwida lill-medja u lill-poplu dan hekk kif intervista li kien għamillu l-ġurnalista One News Samuel Lucas. Bernard Grech kien qalb mod ċar li l-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista ġew ippubblikati. Il-kandidati laburisti kitbu kif bħalissa l-kap tal-Oppożizzjoni huwa responsabbli għal ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. F'kull irwol li għandu suppost jieħu l-azzjonijiet meħtieġa kollha bilha li jħares il-korrettezza politika u l-ħarsin tal-liġi u taħt it-tmexxija tiegħu qed isir preċiżament bil-kontra. Fl-istess ittra li bagħtu lill-Kummissarju għall-Standards il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi, Daniel Attart u Marja Sara Vella Gaffa saħu li għandhom konferma li fil-moment li qed tiġi mresqa din it-talba dan il-ksur tal-liġi għadu għaddej. Fil-fatt fir-risposta tagħha l-protest ġudizzjarju tas-sottofirmati, il-Kummissjoni Elettorali esponiet bl-aktar mod ċar il-gideb ta' Bernard Grech li kien qal li din hija non-issue u li l-kontijiet ġew ippubblikati. Fil-verità jirriżulta li fl-aħħar sentejn il-Partit Nazzjonalista ġie mwissi formalment 5 darbiet biex jissottometti l-kontijiet tiegħu u minkejja dan baqa' jikser il-liġi bl-aktar sens ta' impunità. L-ittra tkompli tgħid li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qed jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, jinjora l-kollox it-twissijiet tal-Kummissjoni Elettorali, qed jikser b'mod lampanti l-kodiċi tal-etika marbuta mal-kariga tiegħu, qed jimmina l-proċess demokratiku meta jċaħħad lil poplu mill-iskrutinju dovut fuq il-finanzi tal-partit li aspira li jkun gvern alternattiv. Dal-aġir arroganti mill-kap tal-Oppożizzjoni li stħajru l-fuq mill-liġi huwa kundannabbli f'kull sens. Daw tennew ukoll li meta dan kollu l-kap tal-Oppożizzjoni se jaħlu bħala ħmerija, allura l-uffiċċju tiegħu għandu jieħu dan ir-rapport b'serjetà kbira għaliex l-osservanza fil-ħin u l-obbligi tal-liġi m'għandhom ikunu kkunsidrati qatt bħala ħmerija. F'dan il-kuntest il-kandidati laburisti talbu lill uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards biex jinvestiga l-aġir abbużiv tal-kap tal-Oppożizzjoni bi ksur manifest tal-liġi u tal-kodiċi tal-etika u jieħu l-passi kollha li jdirlu xieraq fiċ-ċirkostanzi.